dwali tebtbu, dekorazzjonijiet, ħafna lob u attrazzjonijiet, bankarelli tal-injam waħda ħdin waħda, uħud bijaw l-artiġjanat, oħrajn ikelu xorb sħun li jfewħu kullimkien bir-riħa. Mużika tal-miliet li tkompli ddaħħal lin-nies f'atmosfera maġika flimkien ma' temp kiesaħ li wieħed jistenna f'dan iż-żmien. Il-karużell klassiku, żrieżaq fuq is-silġ, dawret bil-muturi u bil-ferrovija, iżda l-aktar popolari ma' tfal u l-adolescenti, l-ice rink. It's a unique experience. It only comes like 1 month a year, so it's like special. Malta ma nissilġ, allura ġabunna dal-post biex ikunu nistgħu nesperjenzaw l-affarijiet li għandhom barra. Neħdu gost ma' sħabna u nkunu nistgħu nagħmlu attivitajiet flimkien u ngawdu naqal xulxin wara l-iskola. Qed nieħu ħafna gost għaliex esperjenza ġdida ma' l-bib tiegħi. Iżda mhux it-tfal biss deru jieħdu gost. Ġejna xi tlieta, hija attività sabiħa għall-familja kollha, fimni tfal jieħdu pjaċir, jieħdu sem fir-rides. Rajna ħmel dawla dlam mixawl. We like it a lot. We live here, but like we notice that like each year it gets just better and better, so we are quite happy about it. Did you like Christmas market, Benji? I like that it's kind of cold. It's a bit cold. So it feels Christmassy. It feels like I'm not in Malta. ħafna nies ilu qatt ma ġejt hawn. L-ewwel darba. Għaddeben, u għet nixrob naqra mbejt. Ġibna dasa nies u niċċelebraw il-milietu flimkien. Għaw atmosfera sabiħa, mżejjen vera sabiħu, jisu mod ta' kif nilqaw il-miliet għal din is-sena ġewwa Malta. This is different in any other country. It's good, it's very welcoming. U biex naraw Fairland minn kull angolu, u għax anke aħna konna qed nieħdu gost, tlajna fuq il-Ferris wheel. Ninsabu fl-ola pont ta' Fairland fejn il-ksieħu r-riħ qiegħed jolqot iktar għaliex tlajna fuq il-Ferris wheel. U bħalissa waqafna l-ftit biex inkunu nistgħu ngawdu x-xena mill-isbaħ tal-Belt Valletta taħtna. Minn hawn fuq il-ħsejjes tal-mużika u tan-nies jitbedu ftit u allura ma jifdal xejn x'tagħmel ħlief li tħares lejn il-belt mimlija ħajja, tara tixel qisha tapid bid-dawl tal-miliet, tara l-attrazzjonijiet kollha taħtek in-nies qegħdin jiddevertu u jieħdu gost u mlibsin sew. U f'dan il-moment propju minn hawn fuq tirrealizza li l-miliet għadu moment sabiħ, moment li jġib miegħu ħafna għaqda, imħabba u kuntentizza. Spiċċajna fid-dar ta' Santa Claus fejn it-tfal kienu qed jistennew fil-kju biex jidħlu jkellmuh. Tkellimna miegħu u man-nani illi kienu qed jgħinuh fir-rigali. This is for George and John as well. Ho, ho, ho! Merry Christmas!